Il-Prim Ministru Robert Abela ma laqax l-offerta ta' riżenja ta' Byron Camilleri minn Ministru u ordna l-ftuħ ta' inkjesta amministrattiva dwar il-każ ta' serq ta' droga minn container li kienet jinżamm fil-barracks tal-EFM f'Ħalsafi. Da parti tal-Gvern, da parti tiegħi se nkun qed nordna it-twaqqif ta' inkjesta ministerjali, jiġifieri inkjesta amministrattiva sabiex jiġu stabbiliti il-fatti kollha. Naturalment dik l-inkjesta ma tix tintralċa fuq l-investigazzjoni tal-Pulizija u lanqas fuq l-inkjesta maġisterjali, però nemmen illi hemm importanza li tinħatar dik l-inkjesta amministrattiva sabiex jiġu stabbiliti mhux biss il-fatti kollha ma wkoll jekk kienx hemm nuqqasijiet amministrattivi u naturalment ukoll min seta' kien responsabbli għalihom. Dr. Abela żied jgħid kif aktar tard se jħabbar it-termini ta' referenza tal-inkjesta ministerjali li se jaħtar b'mod partikolari kif din se tkun komposta minn bord bi kredenzjali ta' integrità u esperjenza fil-qasam ġudizzjarju. Dan kollu ntqal mill-Prim Ministru waqt li kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti u wara stqarrija tal-Pulizija li konfermat dak li kien intqal fi stqarrija preċedenti mill-Ministru Byron Camilleri. Fil-fatt il-Korp tal-Pulizija konferma li għal-ħabta ta' tlieta ta' filgħodu kien infurmat li container li kien jinsab fi proprjetà tal-Forzi Armati ta' Malta f'Ħalsafi ġie żgassat hekk kif instab li kellu s-siġilli maqtugħin. Dan il-container kienet jaħżen fih droga li kienet inqabdet mill-Port Ħieles f'Ġunju tas-sena l-oħra u kellha tinqered. Jirriżulta li minħabba talba mill-Aġenzija tal-Qorti dwar tilwim industrijali u l-possibilità ta' direttivi marbuta mal-Port Ħieles din id-droga kienet qed tinżamm fil-kustodja tal-Forzi Armati. Il-Pulizija qalet li mill-ewwel stħarriġ madwar 200 kg reżina tal-kannabis kienet nieqsa mill-container. Għaldaqstant il-Pulizija infurmat lill maġistrat inkwirenti Antwan Aġuz Bonnici li ħatar inkjesta maġisterjali dwar il-każ filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Il-Prim Ministru reaġixxa wkoll għall-offerta ta' riżenja minn Byron Camilleri li huwa l-Ministru politikament responsabbli mill-Forzi Armati ta' Malta. Għal dak li jkonċerna l-Ministru Byron Camilleri, rajt l-offerta tiegħu għal riżenja minn Ministru, tkellimt miegħu aktar qabel illum f'diversi okkażjonijiet aktar kmieni dalgħodu u mhux se nkun qed naċċetta dik l-offerta tar-riżenja numru ta' raġunijiet li xtaqt nitħaddet dwarhom magħkom. Byron huwa magħruf għas-serjetà, għall-integrità tiegħu u għall-mod professjonali li bih iwettaq xogħlu. Hawnhekk il-Prim Ministru nnota li Camilleri ma kellu l-ebda sem fid-deċiżjoni dwar iż-żamma tal-container u għaliex dik il-parti tal-qabda ma nqerdietx bħalma ġara fil-każ tal-parti l-kbira tal-istess qabda. Dr. Abela elenka kif il-Ministru Camilleri ilu fdat aktar minn 5 snin b'dan id-dekasteru daqstant kruċjali għall-pajjiż u kif f'dan il-perjodu il-ħidma tiegħu qed tħalli l-frott tagħha b'mod partikolari kif il-Korp tal-Pulizija qed igawdi minn iżjed dixxilpina dan apparti li fl-aħħar snin naqset ukoll ir-rata ta' kriminalità u saħħet is-sigurtà f'pajjiżna. Kien hawn li l-Prim Ministru ringrazzja lil Camilleri għall-ħidma tiegħu filwaqt li taħla pozz tiegħu biex ikompli jwettaq dmiru. Dwar is-sospensjoni temporanja tal-Brigadier Clinton J. O'Neill minħabba il-każ, il-Prim Ministru sostna kif dan qed isir fid-dawl li l-każ seħħ fil-proprjetà tal-Forzi Armati. Dr. Abela qal li mill-informazzjoni li għandu ma jirriżulta bl-ebda mod li kien hemm xi involviment personali tal-istess Brigadier f'dan il-każ. Huwa nnota wkoll kif fil-perjodu li sospensjoni tibqa' fis-seħħ, id-Deputat Kmandant tal-Forzi Armati, il-Kurunell Edric Zara, se jkun qed jassumi l-irwol ta' Aġent Kmandant. Dan il-każ inġib l-attenzjoni tal-pubbliku permezz ta' stqarrija mill-Ministru Byron Camilleri fuq il-midja soċjali l-ħadd filgħodu. Huwa nnota kif kien informat mis-Segretarju Permanenti dwar l-iżviluppi fit-tilwima industrijali xi ġimgħat ilu u li kienet se titkellem dwar il-każ mal-Brigadier tal-Forzi Armati. Camilleri qal li minn hemm ma kienx aġġornat aktar dwar l-eżitu tad-diskussjoni u l-konklużjoni li seta' kien hemm. Jirriżulta li għal-ħadd filgħodu l-Ministru kien informat mill-Kummissarju tal-Pulizija li kienet saret serqa minn container li kienet jinżamm fi proprjetà tal-Forzi Armati. Camilleri qal li talab spjegazzjoni lil Brigadier li qallu li d-droga kienet f'container f'żona fejn kien hemm kameras u rondi kultant ħin. Però matul il-lejl il-container kien żgassat u kien hemm serqa minnu.
Fl-istqarrija ntqal kif dawk li kienu għassa ma rrappurtawx li kienet ikun hemm xi movimenti suspettużi imma l-iskoperta tas-serqa saret wara spezzjoni li kienet issir kultant ħin. Kien il-Ministru stess li talab sospensjoni temporanja tal-Brigadier sakemm ikunu stabiliti l-fatti fil-waqt li ħabbar li kien offra r-riżenja tiegħu lill-Prim Ministru. Camilleri qal li l-offerta ta' riżenja li eventwalment ma ġietx milquha għamilha fid-dawl tas-serjetà tal-każ u b'servizz lejn il-poplu Malti u Awċi.